F'ħafna nħawi tad-dinja in-nisa trattati qishom l-ewwel oġġett ta' skart. Ħafna huma l-pajjiżi fejn in-nisa m'għandhomx aċċess għall-għajnuna, jiftħu business jew imorru l-iskola. F'dawn il-postijiet ikollhom joqogħdu għal liġijiet li jikkmandawhom x'jilbsu. U f'ħafna pajjiżi għadha sseħħ il-mutilazzjoni ġenitali. Ma nċaħdux lin-nisa milli jsemmaw leħinhom. Lil dawn il-ħafna nisa abbużati ma nisirqulhomx id-dritt li jitkellmu, dawn sfruttati, emarġinati. Fit-teorija il-koll naqblu li l-irġiel u n-nisa għandhom l-istess dinjità bħala bnedmin, imma fil-prattika mhux hekk jiġri. Hemm bżonn li kullimkien il-gvernijiet jikkommettu ruħhom biex ineħħu l-liġijiet li jiddiskriminaw u jaħdmu biex jiggarantixxu id-drittijiet umani tan-nisa. Ejjew nirrispettaw lin-nisa, nirrispettaw id-dinjità tagħhom, id-drittijiet bażiċi tagħhom. Jekk ma nagħmlux hekk, is-soċjetà ma timxix il quddiem. Nitolbu biex kull kultura tara fid-dinjità u l-valur kbir tan-nisa ħalli tintemm id-diskriminazzjoni li jġarbu f'diversi partijiet tad-dinja.